Ftit ġimgħat wara li Ena Malta ħabbret proġett estensiv biex isaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku tal-pajjiż b'aktar minn 70 km ta' kejbil sa Lulju li ġej, mill-ewwel bdew diversi xogħlijiet fatta lokalitajiet fosthom f'Bormla, Ħalkirkop, il-Mosta, l-Imtarfa, Xajra u Ħaddingli. Fil-fatt minn informazzjoni li kiseb One News l-Ena Malta diġà qiegħdet l-ewwel minn dawn il-kilometri ta' kejbils li mistennija jkunu lesti fl-ewwel 6 xhur ta' sena ġdida. B'dawn il-kejbils il-ġodda ta' 11 kV Ena Malta se jkollha aktar konnessjonijiet alternattivi biex jonqsu r-riski ta' ħsarat u biex meta jinqalgħu d-diffikultajiet il-familji u n-negozji mill-quta ikunu jistgħu jingħataw lura provvista fl-inqas ħin possibbli. Brabta ma' dan għatta ħaddiema ta' Ena Malta, Infrastructure Malta u l-kuntratturi tagħha għaddejjin bitħaffiru tqiegħed ta' kejbils f'Bormla, Ħalkirkop, Ħaddingli, l-Imtarfa, Xajra u l-Mosta. Aktar minn 100 ħaddiem se jkunu qed jagħtu s-sem tagħhom f'dawn ix-xogħlijiet fix-xhur li ġejjin li ser jestendu f'ħafna lokalitajiet madwar il-pajjiż kollu. Ena Malta tikkoordina x-xogħlijiet b'konsultazzjoni sħiħa mal-kunsilli lokali biex ix-xogħlijiet isiru bl-aħjar mod u bl-inqas diffikultajiet għal komunitajiet tal-madwar. Qed tikkonsulta wkoll l-awtoritajiet tal-wirt storiku tal-ambjent skont jeħtieġa. Ix-xogħlijiet se jkomplu fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin fatta lokalitajiet oħrajn. F'Lulju li għadda l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli ħabbru wkoll li Ena Malta ser tkun qed tirdoppja l-investiment li kellha ppjanat tal-2024 sabiex issaħħaħ l-infrastruttura tal-elettriku f'kull lokalità, dan sabiex pajjiżna jkollu servizz tal-elettriku aktar reżiljenti, speċjalment għall-impatti tat-tibdil fil-klima. Aktar kmieni dan ix-xahar Ena Malta spjegat kif l-investiment kapitali fl-infrastruttura tal-ġenerazzjoni u d-distribuzzjoni tal-enerġija mhux tal-li ser jirdoppja iżda ser jitripla b'investiment ta' 55 miljun euro f'fondi lokali Ewropej għas-sena 2024. Fil-waqt li qed qiegħed dawn is-70 km ta' kejbils ġodda għal aktar reżiljenza fil-konnessjonijiet bejn substation u oħra, Ena Malta tkompli wkoll it-twettiq tal-pjan ta' 6 snin b'investiment f'kull livell tas-sistema li twassal elettriku fid-djar u n-negozji f'Malta Għawdex. Fis-sena l-ġdida dan il-pjan se jkun qed jidħol fit-tielet sena tiegħu hekk kif Ena Malta tippjana li żżid mal-45 substation ġdida fil-waqt li timmodernizza u tkabbar 40 oħra, ser tagħmel ukoll proġetti ta' rinforzar tal-kejbils u l-linji li mis-substations iwasslu l-elettriku lill-klijenti. Ena Malta taħdem ukoll biex fi snin li ġejjin tiżviluppa 4 ċentri ta' distribuzzjoni ġodda fin-Naxxar, fin-Ħawi tar-Rabat, fis-Siġġiewi u fil-Kottonera. Fil-fatt dan ix-xahar ħarġet is-sejħa l-offerti għax-xogħlijiet u l-apparat meħtieġ għall-ewwel minn dawn iċ-ċentri fin-Naxxar.